Intendi, għax il-ħolm jista' jsir realtà. Dan huwa l-messaġġ li joħroġ mill-musical Into the Woods, rebbieħ ta' premju awards li nkiteb fl-1987. Il-musical li qed jittella bħalissa fit-Teatru Manuel inkiteb oriġinarjament f'din is-sena. Bl-istorja ta' ir-rakkonti ta' stejjer u novelli li għal mijiet ta' snin saħru lil tfal madwar id-dinja, miktuba mill-aħwa Grimm, minn Little Red Riding Hood, għal Jack and the Beanstalk, Rapunzel u Cinderella. L-istorja timraħ fl-esplorazzjoni ta' dawn il-karattri li l-kol flimkien jiżżewqu f'rakkont mimli sorpriżi. Id-direttur mużikali Ryan Polabella qal li l-udjenza hija mistiedna għal vjaġġ li saħar bil-mużika u lirika ta' Stephen Sondheim. Dawn il-karattri mbagħad dejjem ikunu jridu waqt il-musical, dejjem ikunu jridu jixtiequ xi ħaġa fil-ħajja tagħhom. Allura il-mużika sabiħa, melodjuża u komplikata wkoll għax il-kompożitur għandu karattru hekk imma jien huwa l-favorit tiegħi. Il-każ tal-produzzjoni huwa tiżwieqa ta' ġenerazzjonijiet ta' talent: Joel Parnis, Rachel Fabry, Thomas Camilleri, Ryan Gregg, Gianluca Cilja, Nadia Vella, Dorothy Bezzina u Stephen Oliver. Id-direzzjoni hija fidejn Lucien Camilleri, per produzzjoni ddisinjata minn Matthew Kassar.